Bl-imħabba tiegħek naslu din it-tema magħżula l-maratona organizzata minn Hospice Malta li qed tittella matul il-ħadd. Il-maratona li bdiet mill-11 ta' filgħodu għandha sal-11 ta' filgħaxija qed tittella bilan li jinġabru fondi sabiex jitlesta l-ewwel kumpless ta' kura paljattiva f'Malta. Il-kumpless St. Michael Hospice f'Santa Venera se jkollu kemm Day Therapy Unit u Inpatient Unit. Fil-kumpless St. Michael Hospice se jkunu qed jingħataw servizzi olistiċi ta' kura paljattiva lil pazjenti li jbatu mill-kanċer u l-qraba tagħhom, servizzi li jingħataw mingħajr ebda ħlas. Matul il-maratona fost numru kbir ta' volontira li qed jirrispondu t-telefonati għad-donazzjonijiet li qed isiru mill-Maltin kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, id-Deputy Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u Deputat tal-Partit Nazzjonalista David Agius, kif ukoll id-Deputat tal-Partit Nazzjonalista Graziella Gallia. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech qal li l-kol kemm aħna għandna ngħinu lil Hospice Malta għaliex din l-għaqda mhux governattiva tagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' ħafna nies fil-bżonn, donazzjonijiet li għandhom jingħataw bħala turija ta' apprezzament u biex jitkompla x-xogħol tant mill-qalb. Nċemplu u nagħtu id-donazzjoni tagħna. Mhux biżżejjed li ngħidu proset, però bid-donazzjoni nkunu qegħdin verament nuru l-apprezzament għax-xogħol siewi li dawn il-volontira din l-NGO kif ukoll il-ħaddiema kollha involuti jkunu qegħdin jagħmlu għal-ġid ta' daw il-persuni li jkunu f'mument diffiċli f'ħajjithom. Xejn Riolo Net News.